Huwa ta' sodisfazzjon kbir illi fl-bliet u l-irħula tagħna tara sens qawwi ta' volontarjati li għadu qawwi ferm fil-każini u laqdiet lokali. Iksqar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta dalgħodu kien fost il-qriema u s-siġġiwejn illi din il-ġimgħa minkejja b'differenza sforzi pandemija iċċelebraw il-festi ta' San Ġorġ u San Nikola. Bħal-qurmi Bernard Grech akkumpanjat mis-senjura tiegħu Anne Marie żar numru ta' każini u ħwienet fejn iltaqgħu tkellem ma' numru ta' ħaddiema illi laqgħu ħafnin l-okkażjoni tan speċjali. Fil-waqt li ltaqa' anke mal-Kumitat Festi Esterni li jieħu ħsieb l-armar ta' barra, akkumpanjat mid-deputati nazzjonalisti, kandidati u kunsillieri lokali, Bernard Grech kien tlaqa' wkoll fil-każin tal-Għaqda Mużikali San Ġorġ Martri kif ukoll fis-sede tal-Għaqda tan-nhar 23 ta' April u fil-każin tal-Għaqda Soċjo-Mużikali Aniċi. Bernard Grech insista dwar l-importanza li bħala pajjiż verament napprezzaw il-wirt kulturali u tradizzjonijiet li jsawruna bħala Maltin u Għawċin, pilastru ewlieni fl-identità tagħna. Aktar kmieni fis-Siġġiewi il-kap tal-Partit Nazzjonalista żar il-klabb tal-futbol ta' Siġġiewi FC fejn hemm ingħata wkoll memorabilia tal-klabb bħala tifkira. Sussekwentament huwa żar il-każin tas-Siġġiewi Festival Brass Band and Social Club fil-waqt li wara intlaqgħu wkoll fil-każin Banda San Nikola fil-waqt li żar diversi każini u stabbilimenti oħra fir-raħal tas-Siġġiewi. Matul iż-żewġ żjarat Bernard Grech kellu wkoll l-opportunità jiltaqa' ma' diversi familji qriema u Siġġiewin illi tkellmu miegħu dwar it-tradizzjonijiet lokali marbuta maż-żewġ festi illi kull sena ikunu ċelebrati fl-aħħar ħadd ta' Ġunju.